Fil-jum tant mistenni tal-Black Friday li issa daħal sew anke f'pajjiżna bosta jmorru biħġarhom biex jaħtfu l-opportunità li jakkwistaw kull xorta ta' affarijiet billi jibbenefikaw minn roħs fil-prezzijiet. Għal dan il-għan il-Kamra n-Negozji saru medji nediet numru ta' inizjattivi li jkopri dan il-jum li din is-sena se jaħbad fit-tmiem din il-ġimgħa. Ingħad kif fil-Black Friday ta' din is-sena l-maġġoranza tan-negozji qed jistennew li jirrapportaw andament aħjar permezz ta' sitwazzjoni ferm differenti minn tas-sin qabel u b'varjetà ta' inizjattivi li żgur joqtu l-lan ta' xerejja. Għat-tieni sena konsekuttiva ġiet imnedija pjattaforma online fejn in-negozji jistgħu jitlu jirreġistraw biex jitfgħu l-offerti tagħhom. Fl-istess ħin il-konsumaturi li jitlu fis-sit jistgħu jerbħu xi wieħed minn 30 voucher li se jkunu disponibbli. Għal darb'oħra din nistennew Black Friday li jkun b'saħħtu sewwa li fejn il-konsumaturi jkonkorri, fejn din naraw ħafna offerti kif rajna anka mill-pjattaforma li għal darb'oħra din is-sena din nillonċjaw Black Friday Malta li wieħed kemm min-naħa tan-negozji jista' jidħol jirreġistra biex hu jitfa' l-offerti tiegħu hemmhekk. Aġus Mamor remarkat li diġà hemm 170 negozju kollha bl-offerti tagħhom permezz ta' din l-inizjattiva il-konsumatur jista' jippjana bil-kwiet kif se jagħmel ix-xirja fil-lokalitajiet differenti. Il-konsumatur jista' jibbenefika minn issa mill-Black Friday u wieħed jista' jibqa' jutilizza il-vouchers se jintrebħu saħansitra wara li għaddi l-Black Friday. Id-drittijiet legali tal-konsumatur żgur mhux se jonqsu u f'każ li tinqala problema, il-konsumatur xorta għandu dritt ta' rimedju bla ħlas. Meta jkun hemm roħs bħalma wissa fi żmien il-Black Friday huwa li d-drittijiet legali tal-konsumatur ma jonqsux, id-drittijiet tagħhom jibqgħu hemmhekk meta jinbijaw il-prodotti dawn għandhom ikunu skont id-deskrizzjoni li jtihom il-bejjieħ ikunu wkoll ta' kwalità bħalma jkunu prodotti simili. Issa jekk dan ma jkunx, jekk pereżempju tinqala problema f'dan iż-żmien, il-konsumaturi xorta għandhom id-dritt ta' rimedju bla ħlas. Ġi spjegat li importanti li f'dan iż-żmien ir-roħs ikun indikat u jkun jidher il-prezz ta' qabel. Il-konsumaturi li jixtru online ukoll għandhom id-dritt tagħhom dik tal-14 day right of withdrawal li għandhom jibqgħu hemmhekk u konsistenti mal-konsumaturi. Il-Ministru għad-drittijiet tal-konsumatur Giulia Farrugia Portelli sostniet li waqt li l-Gvern se jkompli jgħin lin-negozji biex jimxu l-qudiem fl-aħħar xhur il-Gvern daħħal ukoll regoli ġodda li jipproteġu u jgħinu lill-konsumaturi.